Once a week at home. Check it every week. Why? Because I've got high blood pressure and I take tablets, so I have to check it every week. Il-kundizzjoni moħbija. Hekk jiddeskrivu l-pressjoni l-esperti mediċi u t-tobba meta tkun wisq għolja jew baxxa. Il-kardjologu William Camilleri spjega kif dawk affettwati mingħajr ma jintebħu ikunu qed jissograw puplesija jew attakk tal-qalb. Normal u ideali jkun 120 on 80. Jiġifieri the lower the better, sakemm ovvjament ma jkollok simptomi. Dejjem nagħtu dawn il-readings min ikun diabetiku irid ikun hemm ċertu reading u min ma jkunx diabetiku hemm ċertu reading li jrid joqgħod miegħu jimxi ma' din il-range hawnhekk. Skont l-Uffiċċju għall-Promozzjoni tas-Saħħa l-pressjoni għolja taffettwa bejn 20 sa 33% tal-adulti u hija l-kaġun ta' madwar nofs l-attakki tal-qalb u puplesiji. L-uffiċċju attribwixxa l-pressjoni għolja bħala fattur li kkaġuna 28% tal-imwiet instigati minn problemi tal-qalb u 54% tal-puplesiji. Hidden danger li hemm fil-pressjoni li ma tħoss xejn. Okay? Dik hija l-iktar ħaġa importanti, ġifieri għalhekk aħna qed nagħmlu dan l-awareness campaign illum. Għax il-fatt illi mhux pereżempju meta tikser idejk tħoss ħafna oġieħ, il-pressjoni qed tkun qed tagħmel ħafna ħsara u ma tħoss assolutament xejn. Is-Soċjetà Maltija tal-Qalb organizzat attività fid-daħla tal-belt biex tikkrea għarfien. Huwa wieħed mill-iktar kaġunijiet ta' attakk tal-qalb fil-poplu Malti u Għawċi. Il-Malti għajtajt li hu għamela sena waħda għaddar. Ġimilu, saba tajba t-tabib ġifieri. Ma tantx nagħti każ għax dejjem tkun baxxa, ma naħseb titla' meta jew tinkwita xi naqra naħseb. Il-kelliem għas-soċjetà qal li hemm fatturi ġenetiċi li jiggravaw il-kundizzjoni. Aċċenna iżda li hemm diversi fatturi li huma kontrollabbli. Dawn jinkludu l-obeżità u l-piż żejjed, il-konsum ta' wisq melħ u nuqqas ta' ilma u nuqqas ta' eżerċizzju. Bħala kardjologu nemmen ħafna f'lifestyle. Għalli wieħed irid ifittex parir mediku b'mod immedjat meta jkun hemm estremitajiet fil-pressjoni.